Anzjanna xari ta' 72 sena sofra feriti gravi wara li kmin il-ħamis filgħodu ħeppa li ħallil waqt li kien qed jiftaħ il-ħanut tiegħu. Il-każ seħħ fi triq ix-xatt tal-Imsida fl-Imsida. Net News insab informat li bħassoltu l-anzjan Tony Buttigieg mar biex jiftaħ it-tabakkerija tiegħu fis-6:30 ta' filgħodu b'numru ta' klijenti regolari jinqdew billi jixtru l-gazzetti jew xi pakett sigaretti. Madankollu għal-ħabta ta' 7-10 daħal raġel armat barma li taqtaw bil-ponta jitolbu l-flus li kellu fil-post. Għal din l-aggressjoni Tony waqaflu u wieġbu li ma jridx itih flus. Kif dan l-istadju li żewġ irġiel ġew fl-idejn b'sit il-ħanut juża l-asta li kellu fil-qrib biex jiddefendi ruħu. Minnaħa tiegħu il-ħallil ħadlu l-asta min idu u taħdaq frasu bija stess. F'dan l-istadju appena nduna li bid-daqqa nqasmitlu rasu, Tony Buttigieg ħareġ jiġri mill-ħanut u beda jgħajjat għall-ajut. Kien hawn li l-ħallil ħarab mill-post idu f'idu. Issa mistennija jkunu filmati ta' kameras ta' sigurtà li għandhom xi ħwienet fil-viċin li se jgħinu fit-tfittxija l-ħallil. Dan partikolarment meta l-ħallil daħal b'wiċċu mikxuf u mingħajr l-ebda beritta jew kappell. Ħlif li għal xi ħin waqt l-aggressjoni beda jipprova jatti wiċċu bidu stess. L-informazzjoni li għandna tajt ukoll li l-ħallil tkellem ma' sit il-ħanut bil-Malti f'indikazzjoni ċara li l-ħallil u Malti jew ilu żmien twil jgħix f'pajjiżna. Madankollu u jidher li ma kienx klijent regolari iżda wiċċ ġdid għal Tony. Net News jinsab informat li l-filmati miġbuta mill-ħwienet fil-viċin juru ċar wiċċ il-ħallil li għal xi ħin derb il-qiegħda bejn il-karozzi parkjati qrib il-ħanut. Għal xi ħin qabel ma l-ħallil daħal fil-ħanut derħdejhu kol raġel ieħor li iżda ma jidirx li kien involut fil-każ. Mal-ħarba tal-ħallil mill-post xi ġirien ċemplu lill-pulizija u għall-ambulanza biex Tony Buttigieg seta' jingħata l-kura fil-post qabel ma tieħed l-isptar Mater Dei. Għalkemm kien iċċertifikat li qed isofri minn feriti gravi u kien rilaxxat mill-isptar ftit sigħat wara, hekk kif ingħata l-kura b'xi punti li sarulu. Fil-fatt u der lura fil-ħanut kmieni wara nofsinhar. Ma' Net News, Tony Buttigieg sqar li mhux l-ewwel darba li min ikollu ħanut bħal tiegħu jibża li jista' jkun fil-mira. Madankollu stqar li ftit tgħaddilek minn moħħok li xi darba jista' jiġri lilek. Madankollu u qal li minkejja kollox se jibqa' jiftaħ it-tabakkerija tiegħu biex joffri s-servizz għall-klijenti tiegħu. Il-Maġistrat tal-Assa Monika Vella kienet infurmata bil-każ u ordnat li ssir inkjesta.